Mhux se tiġi tollerata kompetizzjoni inġusta fuq il-ħaddiem Malti. Dan kien il-messaġġ ewlieni li sostna l-Prim Ministru Joseph Muscat f'intervista li xandret il-ħadd filgħodu fuq One Radio, meta kienet jitkellem fuq il-kwistjoni tal-ħaddiema torok li se jinġibu f'Malta biex jaħdmu fuq proġetti privati. Spjega kif l-ebda ħaddiem barrani li nġaf f'Malta m'għandu jirċievi inqas mill-paga minima. Il-policy tal-gvern hija li mhux ħanaċċettaw li through xi loophole ikun hemm xi kuntrattur minn barra l-Unjoni Ewropea li juża ħaddiema minn barra l-Unjoni Ewropea u jħallasom inqas mill-minimum wage. Mhux ħajkun aċċettabbli. Jifieri jekk ikun hemm xi ħadd li minn għalih ħsab loophole, dik il-loophole dak il-ventilatur huwa magħluq totalment permezz ta' policy u jekk hemm bżonn, jekk ikun hemm bżonn, il-policy ma tkunx biżżejjed anke permezz ta' leġislazzjoni. Dr. Muscat irremarka li dan m'għandux isir għal bosta raġunijiet fosthom fġieħ l-interessi tal-ħaddiema Maltin. One, mhux sew għal dawk il-ħaddiema, two, tkun qed toħloq kompetizzjoni inġusta kontra l-ħaddiema Maltin li għalina mhux aċċettabbli. Fuq One Radio il-Prim Ministru qal li fil-verità ġejjin 500 u mhux 5000 ħaddiem Tork. Qal li sa issa ġew 60 minnhom li jridu jgħaddu minn proċess li għandu x'jaqsam ma' residenza. Il-Prim Ministru kien ċar ukoll li dawn il-ħaddiema għandhom jiġu akkomodati f'post xieraq u tenna li l-Gvern mhux se jagħti lok għall-abbużi f'dan is-sens ukoll. Ngħid ukoll illi jekk din il-kundizzjoni dwar akkomodazzjoni xierqa li hija fil-liġijiet tagħna ma tinżammx, jekk ikun hemm sitwazzjoni l-permess għadu ma ħareġx dwar dawn il-ħaddiema mhux ħajoħroġ, jekk insibu li qegħdin dik is-sitwazzjoni il-permessi jiġu rtirati. Il-Prim Ministru spjega kif in-nuqqas li m'hemm xejn ċar u tont li rregola l-mod ta' meta kumpanija minn barra l-Unjoni Ewropea iġġib ħaddiema wkoll minn barra l-Unjoni Ewropea bħala gvern saret analiżi sħiħa tas-sitwazzjoni. Irrimarka li minn kull 100 ħaddiem fil-qasam tal-kostruzzjoni qabel kellna 6 li kienu barranin u issa minn kull 100 7 huma barranin. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.